Heritage Malta ħabbret il-proġett rebbieħ għal Muża u għall-Mużew Nazzjonali l-ġdid tal-Arti fil-Berġa tal-Italja. Il-proġett rebbieħ ġie mfassal mill-kumpanija Maltija DTR bis-sem ta' kumpaniji esperti internazzjonali. Uffiċjali ta' din il-kumpanija spjegaw kif dan il-proġett huwa mfassal fuq disinn modern, iżda xorta waħda ħajinżamm l-istil antik li toffri l-Berġa. L-ewwel biċċa xogħol li ħassir fuq il-Berġa huwa dak ta' restawr. L-idea ċentrali wara dan il-proġett hija biex tattira nies minn barra u ġġelhom jidħlu ġewwa biex jaraw il-bqija tal-arti esebita fil-mużew. Idea li nibtet frott ta' konsultazzjoni mal-pubbliku. Il-proġett mistenni jitlesta sal-2018 u huwa stmat li se jiswa l-fuq minn 5 miljun euro. Kenneth Gambin, il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, qal li għal dan il-proġett intefgħu 18 l-applikazzjoni minn Maltin, barranin u anke konsorzji multinazzjonali. Dan kien proċess twil, wara sejħa internazzjonali għall-offerti wasluna 18 proposta li kollha żviluppaw metodi innovattivi ta' kif dan il-kunċett ta' muża tal-arti jista' jiġi żviluppat anke f'ħaġa waħda mal-komunità. Bħalissa fil-Berġa tal-Italja hemm esebiti għall-pubbliku 18 il-sottomissjoni.